Jixraqlek, Jurgen, vera hekk, jixraqlek dak l-overall, hekk. Mela, aħna ħankomplu ovvjament mill-istudio issa u ħankomplu fuq xi ħaġa li aħna diġà konna ntqajna ma' dil-persuna li jismu Tony Farrugia li huwa l-iktar persuna b'saħħtu f'Malta x'jagħmel ħafna shows, jagħmel ħafna affarijiet u diġà waqt il-programm kien għamilna xi ħaġa, llum ħajjagħmel xi ħaġa wkoll. Imma qabel ħankellmuh nara biex nabdejtja ruħna fuq sissa x'għamel fajtu. Tony, grazzi tal-jarġa ġejt. Jiena mhux noħodlok bidejk għax Il-mani korrajt. Tony, għana ovvjament narawk online, narawk li jett tagħmel ħafna affarijiet kbar u tagħmel ħafna shows. Min meta ntqajna l-aħħar sal-lum? X'għamilt hekk s'issa hekk affarijiet differenti, shows u hekk għall-puttin u għal ħafna affarijiet. Kull xahar konna xi show, għamilna show il-Ħamrun, il-Knisja tal-Ħamrun. Kien hemm ħafna karozzi, wieħed tal-karozzi tal-trakkiet, ġbit van bit sneni dakinhar u għamilt wieħed fuq il-palk, għawġ taġnijiet, virg tal-ħadid, nagħliet. Relax, u għalik mhux hekk. Yellow pages. Mhux hekk? Bħal darba l-oħra yellow pages. Eżatt, hawnhekk kont tajt il-ktieb fin-nofs. Għamilt xi 6 shows minn dakinhar, ġifieri. U din hija ovvjament xi ħaġa li inti vera dejjem tagħmilha, imma jiena sirt naf li inti ħajkollok l-opportunità biex tkun ħadd prova tkisser 4 Guinness World Records. Tix jifisser għalik, ġifieri x'ħajkunu dawn il-Guinness World Records? L-ikbar Soddisfazzjoni. Ġifieri tal-record, għamilt ħafna records ta' Malta, ġifieri ma' Malta Records, issa nixtieq nagħmel Guinness World Record. Issa ċettawni għal 4 records. Għanamilhom kollha. Di interessanti, għax di huwa proċess, ġivien trid tapplika u ddum il-proċess biex inti sakemm tiġi jgħidu isma' iva, inti tista' tipprova tikser dan ir-rekord. Kultant iddum anki sena. U inti wasalt fil-punt li għandek applikajt għal 4 records. X'inhu huma dawn records? L-ewwel rekord ħanawweġ nitwi taġnijiet. Irid nagħmel 15 il-taġniet fil-minuta biss. 15 it-taġen. U x'inhu huma r-regoli tagħha? Ġifieri inti trid iddawru. Trid dawruhom qisu tromba. Tiġi sa tromba. Support seri il-lellu, ġifieri daqshekk dettalji. Qisu gazzetta hekk. Su gazzetta rrumblat. Ġifieri palissa rekord 14. 14 palissa. U ilu naħseb dan ir-rekord, ilu ħafna. Ilu ċina, wieħed Amerikan, ilu ħabib tiegħi fuq Facebook, dal-aħħar 10 snin, u issa ħatipprova tikser ir-rekord tiegħu. Steve Wina. Iddawwar tirromla it-taġen. X'iktar qed tipprova? Issa t-tieni waħda virq tal-ħadid li tużaw għall-konstruzzjoni. Ħanawwiġhom f'onqi, forma tal-U. Ġifieri taqbada. Taqbada. Titfaħħa wara onqok. Nawġu hekk. Urid nawweġ 22 fil-minuta. 22 fil-minuta biss. ċvil għasandek ċons tistriħ, break, shades, go. U dik ukoll l-istess persuna għand il-rekord? Le, dik Indian kien world record holder, Milux issa. Milux, okej. Xi 4 snin ilu. Okej. U għamel 22. U għamel 21. U ġiet għamel 22. Mela, taġen, virek, xiktar? Issa t-tielet waħda nala ta' żiemel, rrid nawġuha. Taġa dritta? Le, forma tal-essa. Il-lallu. Iġifieri inti tiġiba essa, literalment. Is-sutu hekk nagħmel fil-wiliet tiegħi. Mhux hekk? Imma rrid nawweġ ukoll 15 minuta. U dan istess ir-rekord ċaħat minn palissa l-fejn. Le, dak mill-Kazakhstan, Sergej famuż ħafna kien fuq il-America's Got Talent. Sergej, nsejt il-. Huwa kemm palissa? 14. Nagħmel 15 ukoll. L-istess. Ċejta, ma nafx. Dak kien fuq America's Got Talent. U peress li dawn mhux biżejjed, applikajt għal-rabaw jgħed ukoll. Il-laqqa waħda li ta' wieħed diffiċli għalija, rrid niġbed truck bis-snieni għal 30 metri. Senti diġà bit-truck imma mhux għal 30 metru u f'ċem ta' ħin naħseb. Le, mhux għal xi 10 metri l-aħħar darba il-rekord ta' Malta. Okej, 30. 30 metri. U rrid jeżenġ bejn xi 5 tunnellati. 4 tunnellati, xi ħaġa. Kif tagħmel tlesti ruħek għal daffarijiet? Daw, nippraktika deadlift bis-snieni.
Bil-weights u dak għallimni Mr. Cool. Mr. Cool, Mr. Cool, jagħmilha mhux Mr. Cool għallimni kollox kif tagħmilha? kien kellu ħafna records ta' Malta. Mhux hekk għax Mr. Cool kien Jimmy hawnhekk. Isma' jiena peress li inti qatt li dawn l-affarijiet, jiena qatt naħseb u wara dari għandi xi ħaġa. Għandi xi ħaġa. Tara! Għandi taġen mill-malmala, taġen ħra momenti aħjar f'ħajtu, il-ħendelet jiċċaqlaq, wasal iż-żmien li jinbidel u peress li nispera mhux qed tara l-mara bħalissa, nispera li jinsraqt il-taġen għal volja nsajr jien iktar milita, ma insomma. Jiena ħan iċċellenġjak. Tista' tawwiġilna d-ditta. Wieħed biss imma, wieħed biss. Ma għandek subajk. Għandi subaj miksura. Tista' still. Għax dak erfajt xi ħadd. Nieżel 50 kilo erfajthom. Għax qed nipprovaw Guinness World Record tal-subaj. Mhux hekk, nagħmlu ieħor waqt qed tinfiżifna għaliex ma lile. Taħseb tista' tipprova tagħmilna live. Nipprovaw. Alla volja int għandek subajk naqa' miskin, nipprova. Mela ara, jiena ħantiwlek. Challenge oħra. Tajtek challenge, għandek il-kamera tu hemmhekk ħatkun kollha li biex ngħidilkom dan huwa taġen ta' vera. Mela jiena ħanħallik f'idejk mhux ħantelfek, f'idejk. Sorry, Sera, m'għandekx taġen iktar. Unbelievable. Ħanara. Incredibly. Subajk għadu għarajt, poġġi, stri. Darba da, kien taġen, forsi tara. Issa tara, Chris għalli f'iddeja, nissa namel roly-poly fi issa. Indawlu laġina, inneħi l-handil u poġġi ġol forsi għivinu. Imma, intara, issa dal-materjal huwa materjal vera b'saħħtu, mamula sħana, mamul... Inti subaj, tuża, għandek ġviet tuża l-muskoli qed tuża l-iktar dak il-ħin. Il-tricep, il-piece tiegħi dari, upper back. U l-koxxa. Il-koxxa. Issib differenza bejn taġen u ieħor? Kollha differenti. Kollha differenti. Ara, jiena Tony. All right, widnejja Tony challenge biex nidrittaħ. Ara, ħanaddikom għall-ħabbarijiet, forsi wara l-ħabbarijiet inkun id-drittajtu. Narakon dal-waqt. Narrik il-teknik biex nidrit.